U wara li segwejna dawk is-servizzi dwar il-politika ġdida mnedija għal konsultazzjoni pubblika, sena miegħi fl-istudju il-Ministru responsabbli għax-xogħol f'pajjiżna Dr. Byron Camilleri. Fil-fatt, Ministru, grazzi li tinsab magħna. Tkellimtu kif il-Gvern irid li l-politika tal-immigrazzjoni sservi l-ewwel lil ħaddiema Maltin u anki lil Malta. Kif se tagħmlu dan? Qed nipproponu bidla importanti ħafna permezz tal-Malta Labour Migration Policy. Illi lan tagħha huwa illi l-awtoritajiet Maltin ikollhom aktar kontroll sabiex imbagħad jiddeċiedu għal ġid tal-Maltin u l-għawċin kollha. U b'dan il-mod allura nkunu qed nassiguraw qabel xejn illi jiġi f'Malta biss min hemm bżonn fis-setturi li hemm bżonn u anke jkunu persuni preparati iktar, però wkoll u aħna wkoll ġejjin mill-Partit Laburista hija importanti ħafna għalina hija illi kull min jażel li abbuża mill-ħaddiem, l-ħaddiema kollha ta' Malta u Għawdex ser isib lilna neqfulu għaliex min jinvesti fil-ħaddiem ser jara li ħajkollu nqas burokrazija, nqas pejjeż, min jabbuża mill-ħaddiem għandu trabil. Proset. Il-kwalità fuq il-kwantità, forsi anki tispjegalna kif din il-politika s'issib dan il-bilanċ u kif il-pubbliku għandu ċans li huwa wkoll juri u jgħid biex ngħidlek. Qed nagħmlu enfasi kbira fuq il-ħiliet u anka li naraw li nħarsu wkoll setturi partikolari. U ħanġiblek eżempju. Il-policy tgħid illi hemm setturi li fil-verità ħankun qed ninċentivawhom. Il-kura tal-anzjani, is-saħħa, persuni b'diżabilità. Għaliex nemmnu li dawk huma persuni vulnerabbli f'dak il-moment partikolari u f'soċjetà f'aging population u anka below fertility rate żgur illi hemm bżonn li nassistu aktar dawn is-setturi. Però wkoll qed naraw illi mbagħad verament ninvestu fil-ħaddiema u verament ikunu ħaddiema ta' kwalità u rridu aħna lura bħala gvern illi l-aqwa jobs li qed jiġu kreati f'pajjiżna jingħataw lil Maltin u l-Għawċin kollha. U allura qegħdin ukoll nassiguraw li anke meta wieħed jirriklama il-post tax-xogħol naraw li verament ma sibx Malti, verament ma sibx Ewropew u bl-istess mod jekk keċċejt Malti ma tistax iġib ħaddiem barrani jekk inti għandek kumpanija l-ewwel timpjega lil Maltin u mbagħad tapplika biex iġib ħaddiema barranin. U allura b'daw il-prinċipji f'moħħna u anke f'miżuri konkreti qed nitolbu lin-nies jgħidulna x'taħseb konsultazzjoni pubblika sa 9 ta' frar sabiex imbagħad kif jgħaddi dak il-perjodu nagħmlu analiżi li hemm bżonn u wara nimplementawhom. Miżura konkreta se tkun li anki dawn il-ħaddiema minn pajjiżi terzi se jibdew jitħallsu direttament fil-bank, forsi timraħ ftit fuq dan ukoll. Dik hija miżura illi qed hemmhekk sabiex tassigura li verament jekk dak li għandu jitħallas dak il-persuna jitħallas, għaliex dik tgħin biss mhux lilu bħala ħaddiem, però l-ħaddiema l-oħra sħabu li jistgħu jkunu Maltin u Għawċin illi ma jiġux mhux preferuti għaliex ma jaċċettawx il-paga inqas. Aħna pajjiż illi jassigura drittijiet tal-ħaddiema, aħna partit illi ħdimna ħafna biex għandna drittijiet tal-ħaddiema u favur il-ħaddiem. Maħniex lesti illi naċċettaw min jilgħab magħhom.